L-għodwa tajba. Illum is-Sibt 19 ta' Diċembru nilqakom għal din il-Qudiesa u r-Rożarju mmexxija minn Dun Jimmy Bonnici. Fl-Evanġelju tal-lum l-Anġlu Gabriel ħabbar it-twelid ta' Ġwanni l-Battista lil Zakkarija li ma emminx dak li qed jisma'. Aħna, mod partikolari f'dan l-avvent, kemm nisimgħu leħen il-mulej. Dak li għandu jiġi ma jiddumx ma jiġi u ma jkunx hemm aktar biża' fostna għax hu s-Salvatur tagħna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Hekk aħna nistennew ma nagħmlu l-qalb, l-antifona li għadna kemm rajna tgħidilna li hu jiġi. Alla dejjem jiġi, dejjem anke jibgħat l-Anġlu Gabriel u hekk tant modi oħrajn kif Alla jibgħat kliem li jimlewna bit-tama. Ejjew niftħu qalbna dan il-ħin ta' talb flimkien u nħallu lil Alla jkellem il-qalbna. Biex nitħejjew tajjeb għal din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u narfu kemm hija kbira l-ħniena ta' Alla. Int li kont mibgħut biex tfejjaq lil bnedmin ta' qalbhom niedma mulej ħniena. Int li ġejt biex issejjaħ lil midinbin Kristu ħniena. Int li qiegħed fil-lemin tal-Missier biex tidħol għalina mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti jogħġbok turina id-dija tas-sebħ tiegħek bit-twelid ta' ibnek mill-Verġni Mqazza Marija. Atina li b'fidi sħiħa inqimu l-misteru ta' din il-ġraja tal-għaġeb u nġeddu dejjem it-tifkira tagħha bġieħ li jistħoqilha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-imħalfin. F'dak iż-żmien kien hemm raġel minn Sora, mit-tribu ta' Dan, jismu Manuħa, u martu kienet sterili u ma kellix tfal. U der l-Anġlu tal-mulej lil-mara u qalilha: Ara, int sterili u ma jistax ikollok tfal, imma int se titqal u tilet iben. Issa qis li ma tixrobx imbit u anqas xorb li jsakkar u tiekol xejn imniġġes. Għax ara, int se titqal u tilet iben u l-mus ma jgħaddix minn fuq rasu. Għax it-tifel ikun nażir, ikkonsagrat lil Alla sa minn ġu fommu, u hu jibda jeħles lil Iżrael minn id il-Filistin. U l-mara marret tgħid lil żewġha: ġie ħdejja raġel tal-Alla, wiċċu wiċċ ta' Anġlu tal-Alla, wiċċ li jbeżżek taraħ. Ma staqsejtux mnejn ġie u lanqas ma qalli ismu. U qalli: Ara, inti titqal u tilet iben, u issa tixrobx imbit jew xorb li jsakkar, u tiekol xejn imniġġes, għax it-tifel ikun nażir, ikkonsagrat lil Alla sa minn ġu fommu, sakemm imut. U l-mara wildet iben u semmietu Sansun, u t-tifel kiber u l-mulej birku, u l-ispirtu tal-mulej beda jaħdem ġewwa fih. Il-kelma tal-mulej. Mulej mimli fommi b'tifħirek u b'sebħek. Mulej mimli fommi b'tifħirek u b'sebħek.
Kun sur ta' kenna lija, int wet li tiġi dejjem is-salvani, għax blata u fortizza int għalija. Alla tiegħi ħarisni minit il-ħażin. Ngħidu flimkien, mulej mimli fommi b'tifħirek u b'sebħek. Għax inti sidi it-tama tiegħi, mulej inti l-fiduċja tiegħi sa minn żożiti. Fuqek serraħt sa minn twelidi, sa minn ġu fommi inti ħatni. Ngħidu flimkien, mulej mimli fommi b'tifħirek u b'sebħek. Nersaq quddiem il-kobor tiegħek, mulej sidi, biex il-ġustizzja tiegħek waħdek inxandar. U Alla sa minn żożiti int allimtni, u jien sissa għadni nxandar eġubijietek. Ngħidu flimkien, mulej mimli fommi b'tifħirek u b'sebħek. Ta' Ġesse li waqaft bħala sinjal għal popli, ejja biex teħlisna u la tiddawwarx. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Iż-żmien Erodi, sultan tal-Ludija, kien hemm qassis jismu Zakkarija mit-taqsima ta' Abija. Martu li kien jisimha Eliżabetta kienet minn ulied Aaron. It-tnejn kienu nies ġusti quddiem Alla u jimxu bla nuqqas ta' xejn skont il-preċetti u l-kmandamenti kollha tal-mulej. Ulied ma kellhomx għax Eliżabetta ma setax ikollha u t-tnejn kienu mdaħlin fi żmien. Mela ġara li Zakkarija kien qiegħed jaqdi dmiru ta' qassis quddiem Alla għax kien imissa t-taqsima tiegħu u skont id-drawwa tal-liturġija intażelu bix-xorti biex jidħol ġewwa fis-santwarju tal-mulej ħalli jaħraq l-inċens. Waqt ir-rid tal-inċens, il-kotra kollha tal-poplu kienet qiegħda titlob barra u dierlu anġlu tal-mulej wieqaf in-naħa tal-lemin tal-altar tal-inċens. Zakkarija malli rah tħawwat u waqa' biża' fuqu. Imma l-anġlu qallu, tibżax Zakkarija, għax it-talba tiegħek instemet, martek Eliżabetta se tagħtik iben u inti semmih Ġwanni. Din tkun għalik ħaġa li tqanqlek bil-ferħ u tennik ħafna u jkun hemm bosta li jifirħu bit-twelid tat-tifel. Għax hu jkun kbir quddiem il-mulej u ma jkun jixrob ebda nbit jew xorb qawwi u jimtela bi-spirtu qaddis sa minn ġu fommu. Huwa jreġġa' lil ħafna mill-ulied Iżrael lejn il-mulej Alla tagħhom u ġej qabel il-mulej mimli bl-ispirtu u l-qawwa ta' Elija biex ireġġa' l-qlub ta' missirijiet lejn uliedhom u lil dawk li ma jridux jobdu ireġġaħħom Alla għal tal-ġusti ħalli jlestu poplu imħejji sewwa għall-mulej. Ma Zakkarija qal lill-anġlu kif inkun żgur minn dan għax jiena raġel xieħ u marti imdaħla fi żmien. Wieġeb l-anġlu qallu, jiena Gabriel li qiegħed quddiem Alla. U batni nkellmek u nwassallek din il-bxara tajba, u issa tal-li inti ma jemminx kliemi li jagħti seħħ meta jasal il-waqt, ara inti tibqa' imbikkem u ma tkunx tista' titkellem sa dakinhar li jiġri kull ma ħabbartlek. Sa dan it-tant il-poplu kien qiegħed jistenna lil Zakkarija u kulħadd staġeb bid-dewmien tiegħu fis-santwarju, meta mbagħad ħareġ ma setax ikellimhom u ntebħu li kellu xi dehra fis-santwarju. Beda ifhemhom bis-sinjali u baqa' imbikkem. Wara li mbagħad għalaqlu żmien tas-servizz tiegħu reġa' lura lejn id-dar. Xi żmien wara martu Eliżabetta nislet fil-ġuf u għal 5 xhur sħaħ fittxet li tinħeba min-nies għax bdiet tgħid hekk għamel miegħi il-mulej li jogħġbu jneħħili minn fuqi l-għajb li kelli quddiem in-nies.
Il-kelma tal-mulej tifir lilek. Kultant ikun hemm xena li timpressjonak u li tibqa' miegħek. Hekk waħda minn dax-xeni għalija kienet ta' tifel mimli trab madwaru bini imwaqqa imkisser ġewwa Aleppo fis-Sirja. Frott jew effett tal-gwerra għaliex il-gwerra ma ġġibx frott imma ġġib erda. Hekk tgħid sa fejn jasal il-bniedem u mdawwar minn dak it-trab anke jien inħossni naqta' nifsi meta nara dawn il-ġrajiet. Iżda f'nofs id-dlam li jkun qed jiżdied nixelu xema oħra tal-Avvent. Il-Vanġelju jagħtina xeni oħrajn li jagħmlulna l-qalb. Għaliex fejn dak li jidher impossibbli fejn aħna nkunu se naqtaw qalbna hekk minn kollox speċjalment mill-qalb tal-bniedem, meta tara fejn nistgħu naslu ma' xulxin, hekk Alla jagħtina sinjali ta' tama. Sinjali żgħar imma li jiftħulna l-possibiltajiet. Hekk allura jagħtina dawn il-qari llum jagħtina dawn iż-żewġ xeni ta' żewġ sitwazzjonijiet diffiċli ta' nies li jħobbu lil xulxin, nies li huma tajbin quddiem Alla imma jiltaqgħu mal-limitazzjonijiet tagħhom. Hekk hemm fl-ewwel qari kif ukoll fil-Vanġelu hekk dawn il-koppji li jixtiequ il-ħajja imma jiltaqgħu mad-diffikultajiet, mal-limitazzjonijiet. Hekk hu l-preżenza ta' Alla iġġib dak li hu impossibbli possibbli. Hekk Zakkarija li hekk quddiem din ix-xena kollha jgħid imma din impossibbli nista' xjaħd. Hekk imma l-kelma t'Alla hija ħafna iktar qawwija minn dak li aħna narawh il-limitazzjonijiet fina. Hekk hemm bżonn niskot ftit jien biex inħalli iżjed il-qawwa tal-kelma ta' Alla. Hekk Zakkarija li jagħmel dak iż-żmien ta' skiet biex jagħti spazju għal dak li kapaċi jagħmel Alla. Hekk ukoll aħna f'dan iż-żmien tal-Avvent, hekk quddiem dak li narawh ibes wisq għalina impossibbli jaqtanna qalbna, hekk nagħtu spazju għal dak li hu ta' Alla. Hekk imbagħad jagħmel ħafna sens allura l-antifona hekk ta' dan il-jum. U għerq ta' ġesse li waqaft bħala sinjal għal popli ejja biex teħlisna u la tiddawwarx. Għandna sinjal ieħor issa. Mhux is-sinjal tal-qerda li semmejt fil-bidu, laqqas sinjal kbir ta' potenza il-ħażen mhux hekk juża l-qawwa tal-bombi li mbagħad iġibu qerda. Hekk is-sinjal li jagħtina huwa dak li jgħid Iżajja, innibbet rimja mill-erq ta' Ġesse. Ġesse li huwa missier is-Sultan David li qiegħed jipprepara t-triq għal dak li huwa r-rimja li huwa Ġessu. Hekk ma jiġix bil-qawwa kollha b'mod li jimpressjona u li jaħkem imma jiġi bħala rimja li dik ir-rimja mbagħad tagħti tama. Hekk allura niftħu għajnejna wkoll għal dawn is-sinjali żgħar tat-tama. Hekk fl-istess Aleppo, fl-istess belt ta' Aleppo, hekk l-isqof tal-post qal hekk il-gbarat li rridu il-gas li hawn f'din l-erja pruvaw iwaħħlu l-gwerra bħala gwerra ta' reliġjonijiet, pruvaw iġelduna bejnietna. Imma aħna bejnietna bnejna triki żgħar ta' solidarjetà biex aħna bejnietna ma niġġieldux. Hekk dak huwa r-rimja, is-sinjal tat-tama. Hekk lu reġa' tennija hekk ftit snin wara issa din is-sena hekk reġa' ġie restawrat il-katedral ta' Aleppo li kien tkisser bil-gwerra, kien tkisser ukoll min rid ineħħi s-sinjali tal-fidi nisranija, hekk l-isqof qal hekk huwa sinjal ta' tama, hekk huwa sinjal żgħir imma jinkoraġġina għall-futur. Iltqajt ma' mara minn din il-belt ta' Aleppo li qaltilna meta konna flaqa flimkien, qaltilna jiena tlift id-dar tiegħi, tlift ix-xogħol tiegħi bħala hairdresser, tlift wieħed minn uliedi,
imma ma tlifx il-fidi. Illum din il-marra qiegħda ektejn f'din il-belt ta' Aleppo biex jagħtu sosten lil xulxin fil-gruppi li qegħdin joħolqu hemmhekk. Rimja oħra, sinjal ta' tama. Qalet jien dejjem emmint li Alla ħajjejna f'din is-sitwazzjoni. Għaltinna wkoll illum wieħed il-wilt ieħor hekk illum qiegħed jistudja biex isir assis ġewwa l-Lebanon. Hekk sinjali ta' tama li Alla jagħtina. Hekk jew nitolbu l-mulej li aħna wkoll anke quddiem l-isfidi li naraw madwarna, dak li naraw aħna impossibbli, nagħmlu spazju għal dak li hu ta' Alla. Tolbuh isaħħaħna fil-fidi, tolbuh jgħinna wkoll naraw is-sinjali żgħar ta' tama, speċjalment hekk fiż-żgħażagħ. Nirringrazzjaw lill-mulej, nixtieq ukoll nirringrazzja l-mulej hekk għal eżempji sbieħ li sibt anke dawn il-ġranet fl-iskola fejn immur hekk ta' ġenerożità mill-istudenti mhux biss bejn xulxin imma anke lejn min għandu bżonn. Hekk huma sinjali żgħar li jqawwulna qalbna. Aħna narfu l-qawwa ta' Alla, l-qawwa tal-kelma tiegħu, il-ġdid li jġib, nistgħu nresqulu wkoll it-talbiet tagħna. Tolbu l-ewwel nett għall-Knisja flimkien mal-Papa, l-isfijiet, saċerdoti, l-poplu tal-Alla madwar id-dinja kollha. Tolbuk mulejtejna biex inkunu sinjal ta' tama, speċjalment permezz tal-imħabba konkreta li aħna nuru u l-għożża tal-kelma tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitlob ukoll għal dawk il-persuni li jixtiequ tarbija ma għal diversi raġunijiet dan mhuwiex possibbli. Nitolbu l-mulej biex ikun magħhom u biex jagħtihom il-gwida għal ħajja tagħhom u jagħtihom il-kuraġġ meħtieġ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nixtieq nitlob hekk għal kull min qiegħed jagħti s-sem tiegħu fil-professjoni li jħaddan, hekk dak is-servizz sabiħ ta' ġid magħmul b'mod tajjeb, imma li huwa tant ta' kuraġġ għal min qed jirċevih. Tolbuk mulej ma wkoll tagħtina s-sosten f'dawk il-momenti fejn inkun qegħdin ngħejjew. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kun nagħmlu ftit ħin nitolbu għal xulxin, hekk diversi minn djar differenti, minn djar tal-anzjani, mill-isptarijiet, min qed jitħabat ma' mart, min ma' solitudni, min mal-battikati tal-ġurnata, mejjew nitolbu l-koll għal xulxin. Waqt li nirringrazzjawk mulej għal kull min qiegħed jitlob għalina, nitolbuk ukoll biex tkompli ssostnina bil-preżenza tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna jkun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqan mulej midejh is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Il-ħniena tiegħek mulej ħares lejn dawn l-offerti dgħajfa li aħna ġibna fuq l-artal tiegħek, imlihom bil-qawwa tiegħek biex jiġu konsagrati lilek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, nroddulek ħajr
u nerfaw lejk l-innu ta' barka u tifħir u Alla missier ta' seta' bla qis, bidu u tmiem ta' kollox. Inti ħbejtilna l-jum u s-sija meta Kristu ibnek situ mħallef tal-istorja għad jidher ġej fuq isħab tas-sema, imlibbes bil-qawwa u żbuħija. F'dak il-jum ta' sebħ u ta' biża' tejb is-sura ta' din id-dinja u jkun hemm sema ġdid u art ġdida. Għalissa u jiġi jiltaqa' magħna f'kull bniedem u f'kull żmien sabiex aħna nilqawh bil-fidi u bl-imħabba nagħtu xhieda tat-tama ħinija tas-saltna tiegħu. Fl-istennija tal-aħħar miġja tiegħu, fl-imkien mal-anġli u l-qaddisin, bleħen wieħed nannu l-innu tal-glorja tiegħek u ntennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smawiet. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdussija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla għall-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħar li jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex nagħduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, għaqada fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku u l-Isqof tagħna Charles, Isqof Joe li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha, ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek u ħen għalina il-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Ħankunu fl-imkien mal-Verġni Mqazza u mal-La Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, fl-imkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu fl-imkien it-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hawn fl-art, ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mit-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, ħankunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu inti jett lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatiha is-slim
u laqda li inti trid fija. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Jew nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja Atina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu dak li jneħħi d-dnub tad-dinja ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu niżukkar mulej għal kull ma tajtna u Alla li tista' kollox. Fil-ħniena tiegħek nissel fina x-xewqa tal-ġrajja li sejra sseħħ fostna, ħalli b'qalb safja nilqgħu t-twelid tas-Salvatur tagħna bil-ġieħ kollu li jistħoqlu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen.
Alla tana sma talb tana ħlesenna u jaqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima u l-intjomna li kisma talb tana li twilet għalina u rrit jkun iben tiegħek bħalna u Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna ħlesna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkontemplaw l-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minaħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw it-tieni misteru meta Sittna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Eliżabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minaħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost
fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw it-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru l-nuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw ir-raba misteru tal-ferħ meta Sittna Marija ppreżentat lil bina Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw il-ħames misteru tal-ferħ meta sitna Marija tilfet lil bina Ġesu wara 3 ijiem sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrina d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Reġina Slim għalik Sultana om tal-ħniena ħajja ħlewwa ta' matana. Slim għalik li lek najtu għalli xaħna turufnati u li teva, li lek nitnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ, ija mela avukata tana dawar lejna dawk lajnejn tijek tal-ħnina, u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tijek, oħanina, oħbija, oħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrina d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Daw ta' dejjem jiddifuqhom. jistrieħu fis-slim. Amen. Litanja tal-Madonna mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu smana, Kristu smana, Kristu il-qatt tal-btana, Kristu il-qattal tagħna. Missier Etern Alla, Enna lina, Ibben Alla li fdejt id-dinja, enna lina, Spiritu Qaddis Alla, enna lina, Trinità Qaddis Alla wieħed, enna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Umalla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina,
tal-aġeb, itlob għalina. tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tistħaq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħaq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-Avorju, Itlob għalina. dar tad-deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mnar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Enna għalina. Tlob għalina qaddisom Alla, Xikun jistoq inna dak li wedna Kristu. talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, rażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema,
Imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbierek San Giusepp Arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Bekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Il-lejla fis-6:30 tixxandar qudiesa mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Għada l-Ħadd, ir-raba' Ħadd tal-Avvent, fid-9:30 ta' filgħodu l-Arċisqof Charles Scicluna se jiċċelebra qudiesa mill-Kappella tal-Isptar Mater Dei. It-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-Ħadd fuq il-website bkids.mt. Inħeġġu l-tfal u l-ġenituri tagħhom biex iżuru din il-website u jidħlu fis-sezzjoni Liturġija tal-Ħadd. Il-kumplament tal-Għodwa Tajba.